Tasal it-tieni rebħa konsekuttiva għal Sirens u t-tielet waħda fil-kampjonat meta fil-Hibernian Stadium elbu l-Gżira United bl-iskor ta' 1-2 bil-goalkeeper Montfort salva penalti u jagħmel ċert li t-tim tiegħu jieħu 3 punti. Għal Maroons dan kien diża' punti ieħor, it-tieni telfa dan l-istaġun u fallew iċ-ċans li jżommu l-pass mat-timijiet ta' fuqhom. Fl-ewwel taqsima l-logħba kienet pjuttost maqsuma b'ħafna lob f'nofs il-ground bl-ebda tim ma jkun daqstant perikolus quddiem il-last ta' avversarja. U fil-fatt kellna nistennew sal-40 minuta biex Sirens taw l-ewwel xut lejn il-lasta tal-goalkeeper Haber u mal-ewwel tentattiv fetħu l-iskor meta mitrom il-fittul ta' Espindola Borg klerja ħażin bil-ballun jasal f'saqajn Maxwell Maja li aċċetta r-regal kmieni tal-miliet u tefa fix-xibka għal 1-2 u hekk baqgħu sal-mistrieħ. Fit-tieni taqsim mal-Maroons ħarġu fix-xifti taħjar mill-ewwel waħda. U fis 56 minuta korrea dwar 80 xut li jizda ma tantx inkwita lil Montfort. Ma sija lob Gżira nataw penalti, meta de assist derjaqa fil-kaxxa bir-referi Farrugia ġudika li kien messu l-Captain Grek. U allura ordna l-penalti biex mill 11 metru Ricardo Korrea Duarte ra lil Montfort tajjarlu l-ballum saqajja f'corner. Fil 81 minuta d-difensuri ta' Sirens ħadu nnifs il-ġewwa meta l-avversarju de assist naqas milli jolqot il-ballun u minn taħt il-lasta ma profittax. Fil-85 minuta kien Borg li prova jġib id-dro, imma daqqa ta' ras tiegħu mill-korner għaddit ftit metri l-hemm il-wifqa ta' Montfort. U fid-90 minuta kien Kone li t-tanta xortieħ imma l-friki kan kolat tiegħu ukoll għadda barra mill-lasti. Riżultat finali, Sirens 1 Gżira United chain bil-logħba tkun ikkontrollata mir-referi Filip Farrugia. Il-BOV player tal-logħba kien ivvutat Maxwell Maja ta' Sirens.